Il-port il-kbir kompla jkun ħol importanti fil pjant evakwazzjoni evakuazzjoni mill-Libja lejn Malta. Wara li matul l lejl ta' bejn il-ħamis u l-ġimma wasal Malta l-Katamaran San Juan biftit aktar minn met ħaddim korejan li kienu stazzjonati fil-impjant tal-Hyundai fil-Libja. Il-ġimma fil-lotum baddaħal il-bastiment tal-gwerra Chojong tal-Korea Tisfel bitlet bitletin ruħabord. Il-Santorini jitħol tart il-ġimma flasġija baktar minn 200 ċittadini jihora Is-sibt imbagħad mistennija jibdew jaslu l-Indjani wkoll. il ħaddim Indjani se jiġu evakwati kollha mill-Libja f'temp ta' ġimgħa. Skont il-Gvern Indjan fl-aħħar sigħat diġà l-operazzjoni ta' evakwazzjoni ta' 9,200 Indjan mill-Libja. B'kollox iridu jiġu evakwati 16,000 Indjan, iżda se jifdal 10% oħra fil-pajjiż li ddeċidew li jibqgħu il libja El uftaħaddim għandjani se jittabbew abbord il-vapur tal-passiġiri Red Star One li jinsab fi triqtu lejn Mizurata u Sirte biex minem ibaħar lejn Malta fejn mistennija jaqdu titjeriet lejn l indja Il-numru kbirt indjani nir-nexilom jaqsmu l fruntira mat tunezija u l-Eġittu et jina taw assistenza mill-Ambasġat Indjana biex jindbatu Malta għal u l-Greċja għalli kunu jistaw jiritorna u fartwell L-ispeja skola ta' repatriazzjoni se jitħallsu mill-gvern indjan. Intant il-linja tal-ajru nazjonali l malta fit mill ġimma se tkun et opera sitt minn ġerba tunezija biex tevakwa ma' 900 eġizjan l inqabdu fil fruntira bil-għan li jittieħdu l-Kajr. U fi sviluppi oħra d-dipartiment tal protezzjoni ċivili se jkun qed jiġbor mil mill-pubbliku Malti biex jinxtraw medicini għal poplu Libjan. L-otjiet ta' flus jistgħu f f'numru ta' kontijiet bankarji li apposta fil-ferat tal-banek lokali HSBC, BOV, Lombard, APS u Benef. Bil-flus se jinxtaw il-medicini meħtieġa li se jithaslu l-Libja b'koordinazzjoni koordinazzjoni mal-forzi armati mal